Nilqawkom eżis aħwa daw kollha qed issegwu minn fuq YouTube u minn fuq Facebook. Lejla ħankompli nitkellem fuq il-ħnina tal-mulej, però llum ukoll għandna healing service. U meta ngħid healing service mhux għax huwa dan l-unika service fejn konna nies ifiqu, għax kważi nista' ngħidilkom kważi kull service ikonna nies li jfiqu minn bosta affarijiet li huma diversi, inkluż anka uġieħ tal-qalb, halleluja. Però anka mart fiżiku u ta' spiss naraw daw kull ġimgħa. Immorru fi ktieb ta' Eżajja kapitlu 54, Eżajja 54, illum il-messaġġ tiegħi jismu Ġesu bin David ħenna lija. Ġesu bin David ħenna lija. Kemm il-darba smajtuh dak il-vers. Ġesu bin David. Ħanitkellmu llum il-lejl f'dan il-messaġġ fuq Ġesu għaliex huwa bin David. U xi jfisser għalina llum u xi jfisser ukoll meta jiġi għal fejqan. Ħafna drabi meta naraw il-Vanġeli il-kelma bin David narawha f'kuntest fejn hemm il-fejqan qed iseħħ. Ma nafx hekk qatt innotajtu. U ħanarawha di. Halleluja, Spiritu Santu, grazzi li inti titkellem minn fommi u li inti topra u timmanifesta bil-preżenza tiegħek hawnhekk mulej u dawk kollha li tisegwu fuq YouTube u Facebook u anka televiżjoni. Natu glorja u tifħir. Glorifika l-isem prezzjuż majestus ta' Sidna Ġesu Kristu. U grazzi mulej li anka għalkemm hemm id-distanza, però fl-ispirtu m'hemmx distanza mulej. Fil-ktieb ta' Eżajja kapitlu 54, 54, hemm skrittura li toġobni immens. Hemm skrittura sabiħa immens. Ħanaqralkom vers 8. Ħanibdew minn vers 8. Fis-saħħna tal-kollaħ bejt wiċċi għal ftit minnek, f'imħabba ta' dejjem, bimħabba ta' dejjem, inħenna lik. Jgħid il-mulej il-feddej tiegħek. Hawnhekk ovvjament kienet jgħid il-poplu jew taħt it-Testament il-Qadim. Vers 10. Jistgħu jitħarku l-muntanji, jiteżżu l-għoljiet. Imma l-imħabba tiegħi minnek ma titħarrek qal. U s-slim tal-patt tiegħi ma jiteżżis. Jgħid il-mulej li jħenn għalik. Fil-ktieb ta' Eżajja 55, vers 7. ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femtu ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenn għalih. Għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Eżaż aħwa meta nitkellmu fuq il-ħnina, infatti jekk inti taħseb f'xi ħaġa fuq Ġesu, jekk inti taqra l-Vanġeli, jekk hemm xi ħaġa li tispikka fil-Vanġeli u fl-istorja, anke nies li ma jaqrawx il-Bibja, nies li jafu b'Ġesu jafu li Ġesu inħobb u juri l-imħabba u Ġesu jħenn. Ġesu juri ħnina. Ħnina. Il-massaġġ li għedilkom tal-ġimgħa għada qabel, xi tfisser ħnina? Ħnina number 1 hija emozzjoni però kollu għadd li ġej mqanqal mill-ġewwieni talla lejk u lejja. Li hija bl-Ingliż mercy. Però wkoll għandha magħha kindness. Kindness. Meta turi ħnina inti tkun qed turi kindness. Tkun qed tkun twajjeb. Xi kultant anke bil-Malti xorta ngħidu kind, imma il-kelma twajjeb hija twajjeb li tkun twajjeb li kollok tixtieq il-ġid. Tixtieq tara kif tagħmel il-ġid għax inti l-imħabba mhijiex xi adjective, l-imħabba hija verb. Love is a verb. Kindness is a verb. It-tjubija hija verb. U Alla wara t-tjubija tiegħu, wara aħna rajna t-tjubija tiegħu,
Number one, meta bat il-libru Ġesu Kristu fuq din id-dinja. Meta aħna rajna l-Ġesu, meta din id-dinja rċevit l-Ġesu, rat it-tjubija talla u rat il-ħnina talla. Rat il-ħnina talla. Meta der Ġesu, rat id-dinja l-ħnina talla. Infatti, f'dan iż-żmien tal-miliet, hemm frażi popolari li anke nkantawa. Ħenin dawk ta' rida tajba, però f'dik il-passaġġ fluqa hemm xi ħaġa li jgħid l-awtur jgħid li Alla wera ħnina mal-midinbin. Wera ħnina mal-midinbin. Aħna l-Christmas meta niċċelebraw il-Christmas u dan huwa staġun tal-Christmas. Fil-Christmas hija festa ta' ħnina. Hija festa fejn qed niċċelebraw meta Alla wera il-ħnina mad-dinja. U Alla juri ħnina mad-dinja u anka mal-Knisja. Juri ħnina mad-dinja u juri ħnina ġifieri ma' dawk li huma midinbin li għadhom ma jafuħx u għadhom marfuħx. U infatti anka mhux biss marfuħx imma anke jobgħuduh. Emmin, kollha kemm aħna ma konniex nafuh, kien hemm minna li ma konniex nafuh u konna naboduh. Imma Alla wara ħnina. Dil-ġimgħa waħda mill-affarijiet li għaddiet li minn rasi hija kemm il-darba l-mulej ħenna lija u ħenna l-poplu tiegħu fejn kienu f'periklu ta' mewt. Kien hawn xi minnkom xi darba periklu fil-mewt? Kontu kważi ħatmutu fuq xi accident ikraħ? Karozza bid-dawl minn xi oli, affarijiet bħal dawn. Jew xi food poisoning. Min qabditu l-COVID u fiq, speċjalment dawk li għandhom ċertu komplikazzjonijiet, Alla wara ħnina magħhom. Infatti, il-papa tal-mara tiegħi, il-mulej wara ħnina kbira miegħu. Ħafna. Skont it-tobba kienu qed jippreparaw għall-funeral. Il-mulej wara ħnina kbira miegħu u reġa' taħ ċans ieħor. Grazzi mulej li jħobb il-mulej huwa tal-mulej. Imma eża saħwa ħanidilhom, il-Kristjan jekk imut imur ħdej Kristu. Però inti għal xiex għandek tmur qabel żmienek. Speċjalment iktar u iktar jekk qed taqdi lil Alla. Jekk inti taħdem għall-mulej, iktar u iktar tmurx qabel żmienek għax Alla għandu bżonnok ħafna taraw milli hemm. Amen. Issa jekk tmut nifirħu għalik li mort ħdej il-mulej. Sewwa jekk inti ta' Kristu. Imma jekk inti taf li jadbaqalek xogħol f'din l-art u l-opra talla fuq ħajtek għadha mhix lesta, ma tmutx, iġġieled. Amen? Halleluja. Tmutx le. Infatti li tmut premature mhijiex barka. Mhijiex barka. Ġesu meta bat l-apposti tiegħu biex jifejqu l-morda, tom ukoll awtorità biex jqajmu l-mejtin. Mejtin li kienu mietu qabel żmienhom. Sewwa x'hekk inti tkun għalaqlek iċ-ċensus fi sens sal żmienek il-pjan tal wettaqtu u lest tmur. Ħafna mid-drabi dawk in-nies ma jiġux lura. Imma nies li ġew anke lura, ħajthom ma kienx għadha lesta. Infatti ħafna drabi nisimgħu testimonjanzi ta' nies li jgħidu mort qudiem il-mulej u qalli għadek għadha xogħol għadu mhux lest inti itlaq lura. Mela Alla qasu ma jridek il-ġenna qabel ma tlissi xogħolok. Qed tifhmu? Qasu ma jridek tiġi l-ġenna qabel ma inti tkun lestejt dak li Alla għandu għalik. Imma x-xitan jipprova jqirdek kmieni biex inti dak li Alla jrid jużak għalih ma twettqux. Amen. Halleluja. U nirringrazzja lil Alla għalikom għax bosta minnkom tlabtu għal Missier Marjella li huwa missier ukoll sewwa u llum huwa totalment infejjeq. U kollha minnkom grazzi Ġesu. Halleluja. Imma x'qed ngħid dan dal-kliem huwa għax Alla wara ħniena. Aħna
poplu tal-grazzja, jiena predikatur tal-grazzja. Però xi kultant ninsew li hemm ukoll ħnina għalina. We are people that we have received great mercy. Hallelujah. U ma jaqafx il-mulej ħenna lik anka li salvajt. Amen. Hallelujah. Grazzi Ġesu Alla xorta jibqa' ħnina, anzi mhux tal-li ma jurikx ħnina, tanzi minħabba li issa għandek pat malla, għallek lissa l-ħnina tiegħi miegħek ma twarrab qatt. Hallelujah. Grazzi mulej. U meta l-mulej ħenna lik, Alla dejjem itik dak li int ma ħaqekx. Għalhekk il-mulej jgħidilna fi Ktieb ta' Ġagbu, kapitlu 2, ma min irċieva ħnina u ma jurux ħnina, Alla jinkorla miegħu. Amen. Għalhekk il-ħnina tissupera il-ġudizzju. Amen. U aħna li rċevejna ħnina jekk inti sejjaħ Kristjan u inti ħin kollu tittuġġudika u tkisser u tfarrak, int għandek is-sentenza tal-ġudizzju fuq rasek. Għad tifhmu aħwa? Halleluja, għax insejt il-ħnina kbira li rċevejt. Għal dawk li ma semgħux morru semgħu l-messaġġ tiegħi tal-ġimgħa l-oħra. Halleluja. Imma li nixtieq ngħidilkom jadi, number 1, il-ħnina ma bdietx fuq l-art, il-ħnina bdiet fis-sema. Ħantikom naqa' xenarju tal-immaġinazzjoni fertili tiegħi. Sewwa tal-immaġinazzjoni mbierka tiegħi. Sewwa jiena nemmen jew nista' nimmaġina fil-ġenna Alla l-missier u l-ben kellhom konversazzjoni. U Alla ħabb lid-dinja. Ħabb lil min ma ħabbux. Anzi, bosta minnhom kienu jobgħuh. Sewwa konna l-edewwa tiegħu l-Bibja tgħidlek Efesin kapitlu 2 vers 1 sa 6. Konna l-edewwa tal-Alla. Però Alla ħabna. U waqt li Ġesu u l-missier qed jitkellmu, Ġesu qal teqridhomx missier. U wara l-missier qal ma rridx neqridhom lanqas. X'ħan nagħmlu? Għax peress li Alla huwa ġust u ġaġġ imħallef perfett. Ma jistax jala għajnejh għan-nub. Sewwa? Inkella ma jibqax ġust. Sewwa? U Ġesu offra li jiġi fuq din id-dinja. Biex Alla jista' jkun juri ħnina miegħi u miegħek. Il-fatt li jiena u inti nistgħu nsalvaw tfisser li Alla wera ħnina miegħi meta ma kienx ħaqni, u wera ma' Kristu dak li kien ħaq lili. Ġudizzju. Għax Ġesu ġie ġudikat minn floki. Dak li kien ħaq lili ħadu Ġesu aħwa. Ġesu ġarr id-dnub kollu tiegħi. Sar minn floki dnub. Ġarr il-mart kollu tiegħi u sar minn floki mart. Dak kollu li jien kont Ġesu is-sostitwieħ u saru hu, ħadu hu. Għalhekk Alla jista' jħenna lina llum mhux għax Alla la għajnejh waħda u qal ħanħalliha tgħaddi di. Le. Anzi ġġudika d-dinja, iġġudika d-dnub kollu. Imma d-differenza hija il-ġudizzju ħadu Ġesu u aħna ħadna minflok il-ħnina. Għalhekk il-bniedem ma jistax isalva jekk jimxi wara Buddha, jimxi wara Muhammad, jimxi wara Confucius, jimxi wara xi idolu jew xi għaddiż jew patrun oħra. Il-bniedem biss jista' jissalva u d-nubitu jiġi maħfura jekk jirċievi dak li Ġesu biss seta' jagħmel għalih. Isalvah u joħodlu postu u dak li kien ħaqqu hu jkun ħadu fuqu u hu jirċievi dak li Ġesu nxtara għalih b'demmu il-ħnina. Halleluja. Amen. Halleluja. Ġesu mexa bana bi ħnina kbira. Il-ħnina ma tistax takkwista. Il-ħnina ma tistax takkwista. Ma nistax nixtrija, ma nistax naħdem għalija.
Jekk aħna pereżempju ħammorruha fi ktieb ta' Titu. Jekk ikolkom baby semmuħx Titu, please. Titus maybe, ma Titu le. Għaw xaħat kien għat jaxseb jisajba b'Titu, il-baby? Nispera ma kissirtlekx festi. Halleluja. Iżda meta vers 4, iżda meta feġġet it-tjieba Talla Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin u salvana bil-ħasil tat-twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna għamilna aħna. Iżda għax ħenna għalina. ħanerġa' naqraħħa di, x'fera sabiħa. Meta feġġet kapitlu 3 ta' Titu, kapitlu 3 ta' Titu, vers 4. Ħammorru vers 3, anzi, morru vers 3. Għax aħna l-koll konna darba bla moħħ. Konna nies li ma jridux jobdu. Bnedmin li tilfu tri, il-sira tal-passjonijiet u kull xorta ta' pjaċiri. Konna najxi fil-ħazen u fl-lejra. Konna nies ta' min jobodna u edewa ta' xuxin. Iżda meta feġġet it-tjieba ta' Alla, mela fejn hemm il-ħnina hemm it-tjieba. Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin u salvana bil-ħasil ta' twelid mill-ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu u dan m'għamlux għax jiena u int konna tajba jew żommejna l-kmandamenti. Mhux minħabba l-opri tajba li stajna milna aħna. Imma dan u għamlu għax u ħen għalina. Iżda minħabba l-ħinna tiegħu. Jiena u inti salvati bil-grazzja vera. U l-Bibja tgħidha dik Efesini 2 vers 8 u 9. Imma jiena u inti salvati għax Alla ħenna għalina. U l-gu ma ħenniex għalina ngħidlek povru kieku nobot l-ommi u l-missieri. Ġibti nagħmel fid-dinja biex immur għat-telfin. Ma nafx jekk qed tifhmuni. Għax il-bniedem li jirrealizza li m'hemm ħajja oħra wara u m'għandux salvazzjoni aħjar qatt ma twelid. Għalhekk qedtilkom li kieku jiena ma skoprejtx il-Ġesu m'għandix il-mulej qablu kieku llum, imma kieku ovvjament xorta kieku nispiċċa nħobba biex niskopri l-Ġesu. Imma nispiċċa nobgħod illhom il-missier kieku. Ġibtuni nagħmel f'dinja meta jiena naf li hemm ġenna u infern u ma nistax neħles mill-infern li ġej fuqi. Imma x'Alla ħenna lija. Għax Alla wara ħnina kbira magħna. Illum aħna salvati. Ngħixu b'antiċipazzjoni ta' dak li għad ġej. U inti li doqt il-ħnina mekxu li turi ħnina. Għax Alla sessjejt kbira tkun il-kolla u r-rabja fuqek. Li jint ġejt umuri ħnina u morejġ ħnina. Missa ħammurru għal-Vangeli, morru l-Vangeli. Halleluja, Mattew kapitlu 15. Il-ħnina hija don. Ma tistax tistħoqqa, ma tistax taħdem għaliha. Infatti ħadd mutajjeb biżejjed biex jirċievi ħnina. Ħadd mutajjeb biżejjed biex jirċievi ħnina. Forsi hawn min jgħid jiena nista' nifhem pereżempju dik għaliex irċivet ħnina di l-ħmiġ kollha tad-dinja għamlitu kollu. Sewwa jiena x'kollu jħenna lejja l-mulejjin, jiena konti fel-sew tal-mama.
Noqgħod id-dar, naħsel ħwejjeġ, naħsel il-platti. Mhux qed ngħid għalija daj ma kollx nagħmel l-affarijiet. Sewwa. Le għax hawn min jaħseb hekk bis-serjetà. Hawn min jgħid imma jiena Alla x'kellu mhix x'kellu jaħfilina. Qatt ma mmeċċejta barra minha raġel tajjeb ta' tajjeb għal ħruq. Issa jiena naf li ma kontx raġel tajjeb, kont raġel midneb m'għaddas fid-dnub. Hawn min bħal dik ara kienet fil-iktar minn tiegħi. Imma konna fl-istess dnub. Sewwa? U anka dak ta' warajk l-istess. Dak kien buħaddas ukoll. Imma ma da biex differenza. Ġifieri ma ħadd jista' jgħid jiena kont raġel tajjeb, jiena raġel tajjeb, x'ma jħenx għalija l-mulejdes kemm għamil ġid. You just got disqualified. Il-moment li inti tħossok li tirċivi ħnina għax għamil xi ħaġa għalik, inti ġejt issa stess skwalifikat. Għax ħadd ma jista' jirċivi ħnina għax jistħoqlu. Il-ħnina tirċivija għax ma jistħoqlokx. Għax inkella ma tibqax ħnina. Qed tifhmu? Jekk inti għalhekk il-mulej jgħidlek ma min jagħmellek id-deni għamilhom il-ġid. Ejja nagħmillu ġid. Dik hija dak huwa l-Kristjaneżmu. Jekk għamillek xi ħadd-deni għamillu ġid, ibda billi titlob għalihom. Tberikhom. U jekk tarahom fil-bżonn, ejnu. L-istess ħaġa li Ġesu għamel għalik. Talab għall-missier, talab il-missier għalik. ħafillek nubietek u għenek. Għalek l-istorja tal-Vangelu mem lebda storja la fl-Islam, la fil-Buddizmu, la fl-Induizmu li tista' tiġi anywhere close tagħha. Halleluja. Jekk inti tirċievi ħnina, jekk inti tara dal-programm u tixtieq tirċievi ħnina, sors wieħed biss jista' jagħtiwlek għas-salvazzjoni ta' ruħek, jismu Ġesu Kristu. Ben David, bin Al-ħaj. Halleluja. Għatu ċabċipa lil-mulej. Halleluja. Gloria li l-ak Abba Missier. Fi ktib ta' Mattew kapitlu 15. Mattew 15. Vers 21. Fil-ktib ta' Romani, kapitlu 5 dajdinna li Alla ħabna u ħenna lina waqt li konna għadna midmbin. Fil-ktib ta' Efesin, tgħidlek wera ħnina magħna waqt li konna għadna ed-dewwa tiegħu. Qed tifhmu issa għaliex Alla jgħidlek għamel il-ġid il-dewwa tiegħek? Aħna dal-aħħar għamilna sensilitu ħankompli fejn nalmu x'natura aħna rċivejna meta twilidna mill-ġdid. Qed nitkellem kull nhar terba' spiritu, ruħ, ġisem. In-natura tagħna spiritwali hija dik ta' Alla, divina, natura divina. Krejata qaddisa u ġusta fi Kristu. Efesin 4:24. Għalhekk issa Alla jgħidli ma nistax, ma m'għandek skuża ħin. M'għandek skuża. Jekk inti vera tiegħu. Jekk m'intix tiegħu ma tistax. Amen. Skużawni, Mattew 15 vers 21 ejja marwen. Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon u ħarġet waħda wara Kananija minn dawk l-inħawi. U qablet tajja tu tgħid, issa din ma kienx ludija, ġifieri kienet mara mingħajr patt. Ovvjament it-testament il-patt iġrid ma kienx għadu ġie mwettaq għax hawnhekk għadna qed noperaw taħt il-patt il-qadim. All right? Però il-ġimgħa l-oħra tilkom xi ħaġa u aħna ġen nirrepetija dil-ġimgħa. Fil-patt il-qadim naraw ħafna l-ħnina opera tal-mulej u naħseb wieħed fit-testament il-qadim li kellu revelazzjoni mhux naħseb konvint
revelazzjoni kbira tal-ħnina tal-Alla kien David. Jiena nista' ngħidilkom mill-lat teoloġiku għaliex Ġesu jissejjaħ bin David. Nista' ngħidilkom, faċli. Però mill-lat profetiku nemmen, jiġifieri mill-lat spiritwali, bin David għax dar raġel tant għamel ħażen u Alla tant wera ħnina kbira miegħu. Amen. Biex inti, jekk inti, number one, jekk inti duħu l-mara ta' raġel ieħor tiġà ħaqek il-kondanna. ħatta, mhux iffansjatek jew batatlek xi messaġġ. ħatta, ħtafta. Aħseb wara tmur magħha. Ittaqqala u skoprejt li daqqalta toqtol iż-żewġa. That's wicked. That's not just sin. That's wicked. As-sin forsi jekk nara mara ta' xi ħadd ieħor nixxieqa f'qalbi dak dnub. Imma li jiena mbagħad immur magħha ntaqqala u noqtol ar-raġel. That's wicked. My Jesus have mercy. U da David, din hija l-ħniena li b'David fis-salmi kollha kontinwament jitkellem fuqha. Kemm ħbira il-ħniena tal-mulej. Kemm ma tajtnix mulej li ħaqni. Alleluja. Dak li jgħid fis-salmi 103 kemm kbira l-ħniena tiegħu, kemm kbira t-tjubija tiegħu. U kif ħafer. U fis-Salmi 103 jitkellem ukoll fil-kuntest tal-ħniena fuq il-fejqan. Sa naraw hekk ikonna ċans. Mela, u din mara li kienet minn Kananija, ġifieri ma kienet barranija, ma kienx parti mill-poplu tal-Alla. Dittajja tu tajt, ħenna lija mulej bin David, binti għanda fija xitan. U madura ħafna mela tfal jista' jkollhom x'għadhem ukoll. Infatti fl-esperjenza, mhux tiegħi, ħafna mix-xjaten li l-kbar ikollhom ikunu daħlu meta jkunu tfal. U ħafna mid-demonji jidħlu mill-abbuż sesswali. Kontu tafu għadin? Saqsi li xi ħadd li kien abbużat sesswalment, jew nkella bil-kontra. Saqsi li xi ħadd li kien meħlus minn xjaten u saqsih jew saqsija kienux abbużati sesswalment meta jkunu żgħar. Il-maġġoranza jgħidulek iva. Għax hija xi ħaġa perverża, moqżiża quddiem Alla. U x-xitan joġobu jammar fid-dranaġġ. Iktar ma jkun hemm dranaġġ, iktar iħobb beġir hemm. Anyway, ħenna lija mulej bin David, binti għandha fija xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġebiex kelma. Tinsiex li f'Mattew kapitlu 10 Ġesu qal jiena ma ġejtx ħlief għal dar ta' Iżrael. Tinsiex li hu kien jaf għal liema skop ġie fuq id-dinja. L-ewwel biex jeħles id-dar ta' Iżrael. U mbagħad għall-ġnus l-oħra għalhekk Ġesu mbagħad bagħat l-apostli u bagħad id-disċipli u bagħat lilna għad-dinja. Amen? Imma l-ewwel Ġesu l-ewwel kellu pjan. U rrid iwettaq il-pjan ta' missieru. U l-pjan ta' missieru kien li jiġi li jirrevela lilu nnifsu bħala l-Messija u l-Fedej lil dar Iżrael. Għax dawn suppost kienu jafu min ħajkun jekk verament qaraw il-kotba tagħhom. Amen? Infatti din kienet waħda mill-mistoqsija li anka r-rabbi il-Farizej u l-qassisin ta' dak iż-żmien bdew saqsuh. Għallu l-inti bin David. Għax kienu jafu li l-Messija waħda mit-titli tiegħu huwa bin David. U Ġesu jgħidilhom iva jien, imma fl-istess ħin David jgħid fuq il-Messija li għalkemm huwa ibnu fl-istess ħin huwa sidu. Għax il-Messija mhux ħajkun biss inwieled mill-ġisem, il-Messija ħajkun Alla f'ġisem. Amen aħwa? Alleluja, anyway. Ħenna lija mulej bin David binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda ma weġibiex kelma, resqu lejh id-disċipli tiegħu
jitolbuh u jedulu, eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Imma għalilhom ma ġejċ mibgħut ħlief għannaċ l-intilfu mid-dar ta' Izrael. Iżda Jires qed inxteħtet quddiemu qartlu ejni mulej. U waġiba mhux sewwa tieħu il-ħobs tal-ulied u tixħtu lil-ġriewi. Il-klieb, issa, il-klieb ma jfissirx għax huma xi kelb, klieb tfisser għax mingħajr patt. Għalhekk tgħidlek f'Mattew kapitlu 7 vers 6 tgħidlek titfax dak li huwa prezzjuż il-ġawar quddiem il-żieqes għal inkella eżad jafġibhom insomma nsaw naqrawha. Amen, u jduru lejk attawk il-ġawar huma l-affarijiet li huma prezzjużi tas-saltna. Amen. Għalhekk meta ġieli mort quddiem meta ġieli jistidnuni fuq xarabank u bħalma stidnu l-oħtna u xi minnkom oħrajn. Inkom bej ħaltejn, għandix immur jew le. Mhux għax nibża nirrispondi, imma għax naf li ħanitfa' l-ġawar quddiem il-żieqes. U hemm wieħed minnhom tgħidx ma ħanżir u ħobb jammar fil-ħmieġ u jiddur bħal ħanżira maħmuġa. U jekk isegwi l-Facebook tiegħu tinduna dan huwa ħanżira maħmuġa u hekk irid ikun, jekk irid jibqa'. Għafolja Alla offrilu s-salvazzjoni, ma beżaqa pubblikament. Miskinu li twilet. Miskin li twilet. Imma sakemm idu maħaj, il-ħniena għadha miftuħa. Idolbu għalih. U għal min huwa bħalu għal oħrajn bħalu. Alleluja. Ma weġibx, ma ġejċ biex mibgħut ħlief għannaċ il-mitlufa ta' dar ta' Izrael, iżda Jires qed leja u Ġessu msamma weġiba mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied. Ma nisimgħu number 1, il-ħelsien, id-deliverance u l-fejqan huma l-ħobs tagħkom. Il-fejqan huwa l-ħobs li Ġesu ġi jatik. Li inti tfiq fiżikament hija mhux int trid tfiq qabel ma mrat Alla għallek kien irid infejqek. Qabel ma ġejt oppressat mix-xitan, qabel ma ġie magħmul fuqek, qabel ma ġiet saħta fuqek, qabel ma ġiex xitan u daħal fik. Ovvjament jekk inti Kristjan jista' jidħol spiritu f'ġismek ma ma jistax jippossedik. U meta jgħidlek jista' fis-sens ġvek tkun qed tgħix fid-dnub, ħajja doppja. Għax jekk inti tkun ħajja konsagrata lejn Alla, laqqas b'subaħ iżgħar ma jista' jmissek. L-ebda parti minnek, laqqas il-lasta żarbun. Amen. U qed ngħidlek għax hawn Kristjani li ma jkunx qed jgħixu ħajja konsagrata l-Alla, ikkonsagrata ġifieri bħalma jgħidlek fil-mulej, fejn l-Iskrittura l-Ewwel Tessalonikin kapitlu 5, tkun ikkonsagrat fil-spiritu, fir-ruħ u fil-ġisem. Amen. Għax inti fil-spiritu jekk inti ġenwinament inwilad minn ġdid, Alla tiġa jagħmar fik, imma tbaqalek il-ġisem. Amen. Da bħal meta għandek dar u inti d-dar forsi il-kamra ta' qudiem u s-salot itnatfu, imma mbagħad jinnaf il-kamra ta' s-sodda ħalja maqluba. Mhux id-dar kollha qiegħda maqluba, ma għandek kamra minnhom u xi minnkom għandkom kamra tagħkom maqluba. U jekk tħalluha maqluba ħad tispiċċaw tistiednu d-demoni u jiġu oppressawk. Jekk mhux jipposseduk, joppressaw. U tibda tħossok turmentat. Għalhekk ċertu nies mhux l-unika raġuni, imma waħda mir raġunijiet, għalhekk ċertu nies kontinwament huma turmentati b'ħolm ħażin u ikraħ. Hemm bibien miftuħa. U by the way, m'hemm bżonn tkun f'xi sess pervers għalkemm dok huwa kalamita kbira, sewwa imma jkun hemm nuqqas maħfra u resentment f'qalbek. Għodu attenti. Amen. Mela, il-fejqan u l-ħelsien u mal-ħobs tiegħek. Mela Ġesu qed jgħid, jiena kieku nixtieq infejqek, jiena les li nfejqek imma inti m'intix parti mill-patt ħi. Allora mhux xi ħaġa li inti dan Alla li l-ekwadulek għax Alla daw għedu lil min għandu patt malla. Immissa fi Kristu, jiena u int u daw kollha li jaċċettaw Kristu, Alla għandna patt miegħu u issa l-ħobs dak kollu li huwa ta' benefiċċju, il-ħobs huwa hawnhekk, il-ħobs huwa mhux ħobs letteralment, imma ħobs spiritwali, ġifieri l-fejqan,
Ġesu qed jgħid il-ħobs huwa l-fejqan. Da mhux kontestat qarbin, tax qarbin imbagħad ħaġa oħra. Imma hawnhekk qed jgħidlek fejn il-fejqan huwa xi ħaġa li Ġesu iħallas għalik. Illi ħelsin li tkun meħlus, għalhekk ismawni aħwa, intom kunu għafu x'għamel Ġesu għalik fil-ħnina kbira tiegħu biex inti tgħix ħieles. Inti ġejt moti llum u l-ġurnata ħafna minnkom tafu għadi awtorità u qawwa fuq id-demonju. Biex intom tirrenjaw fuq, mhux hu jirrenja fuqkom. Amen? Alleluja. U Ġesu Alla mhux sew li tieħu l-ħobs għal-ulied u tixħtu l-ġriwi. Ekku mulej, għandek raġun, vera. Ek tgħid il-Bibja, għarklu din. Imma il-ġriwi wkoll jiklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidhom farka waħda minn il-mulej kol m'għandek bżonn tfiq. M'hemm bżonn ħobża sieħa, farka waħda. M'hemm bżonn id-dem kollu tal-Messija qatra waħda. U kien jeħles u jaħfer id-dnub kollu tad-dinja. U farka waħda mill-ħobs talla, mill-barka, inti tfiq. Halleluja. Mara, weġiba Ġesu, il-fidi tiegħek kbira, ħajsillek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess, binta fiqet. Binta fiqet. Meta hawnhekk l-istess qed narawha Ġesu bin David. Għaliex bin David? Għax bin David fisser li aħna nafu li l-term bin David hija terminu li huwa użat għal-Messija. U aħna nafu xi ħnina kbira wera Alla ma' David. U l-Messija ħajkun il-manifestazzjoni, ħajkun dak, ħanidilkom eżattament il-kelma, ħajkun the executioner of the mercies of God. Ġifieri dak, ma nafx kif tgħidha bil-Ingliż execute, twettaq. Alla l-missier huwa dak li jinizja il-ħnina. Ġesu huwa dak li jwettaq il-ħnina tiegħu, l-Ispiritu Santu huwa dak li jimmanifesta il-ħnina tiegħu. Amen aħwa? Halleluja. Ħanaraw passaġġ ieħor malajr. Morru Mattew 17. Mattew 17. Da hemm bosta passaġġi bħalhom fil-Bibja, ma ħanaraw daw it-tnejn biss u ħanitolbu. Il-ħnina tal-mulej ma tispiċċa qatt. Infatti il-kelma bl-Ingliż hija inexhaustible. Ma tistax tgħidu daqs kemm ħenna li jarġajt fattarta. It's inexhaustible. Jiġifieri int bħala bintu u bħala ibnu Alla qatt ma ħajjgħidlek daqshekk taġbin issa qed tkun iżejjed. Ftakru l-iskrittura xrajna il-ġimgħa l-oħra tiftakruha fil-ktieb ħanidkom li ma skrittura eżattament. Fil-ktieb tal-Lamentazzjonijiet kapitlu 3 vers 22-24 tgħidlek il-ħniniet tal-mulej huma ġodda kull filgħodu. His mercies are new every day. Amen. Gloria lil mulej. Kull filgħodu meta tqum ftakar li Alla qed iħenn għalik u jħares lejk bi ħniena. Ġesu fl-iskrittura fil-Vanġelu, parti mill-Vanġelu jgħid għax Alla jaf, Ġesu kien jaf li aħna bnedmin. Issa għajminu mwiled minn ġdid, mhuwiex biss bniedem. Aħna issa mwilda mis-sema, ma fl-ispirtu. Frażi li nħobbna juża hija aħna issa bħala nies mwilda minn Alla, aħna mhux umani b'esperjenza spiritwali, imma aħna spiriti b'esperjenza umana. Għax dak li hemm fija huwa ħafna ikbar mill-ġisem. U ħafna ikbar minn dak li hemm fid-dinja, d-demonju. Amen. Halleluja. Anyway, dak li tixtiequ tisimgħuhom, morru simgħuhom fuq l-internet il-messaġġi ta' dawn l-aħħar qisu xarej ta' kull nhar ta' erba'. Grazzi mulej. Mattew kapitlu 17 minn vers 14. Meta reġgħu ġew ħdejn in-nies,
Ressaq fuq u wieħed raġel niżar kubtejh qudiemu qallu mulej ikollok ħnina minni, min ibni, għax marid tal-qamar u qiegħed ibati ħafna. Għas-sikwit jaqa' jew fin-nar jew fl-ilma. Ġibtu lid-dixxipli tiegħek iżda ma setgħux ifejquh. Wieġeb Ġesu u qal, fatti jekk intom taqraw l-Iskrittura, pereżempju għandkom f'Luqa 8 u 9, fejn Ġesu kellu jċanfar lid-dixxipli tiegħu li kienu jgħixu miegħu jagħmluha miegħu u minflok iwrew ħnina rridu jsejħu n-nar mis-sema. U jibdew restorant ġdid Kentucky Fried Chicken. Għalhekk jalla kull wieħed minnkom min jafkom ta' madwarkom ikunu jistgħu jgħidu fuqek dak raġel mimli ħnina, dik mara mimli ħnina. Amen. That man is a man of mercy. That woman is a woman of mercy and kind. She is kind and she is merciful. U qalbu tajba u jħenn. Ħajja jgħidu hekk fuqkom. Amen? Halleluja. U meta jgħidu hekk fuqkom, intom taf xi tgħidulhom? Jien irċevejt ħnina kbira. Amen? Halleluja. Mela, wieġeb Ġesu qal, ja nies bla fidi u ħżina, kemm se ndum magħkom? Kemm se ndum nissapportikom? Ġibu li hawn. Mbagħad Ġesu għeddet bisħiħ lix-xitan u dan ħareġ minnu u minn dak il-ħin stess it-tifel fiq. Wara mbagħad id-dixxipli resqu lejn Ġesu għalihom weħidhom u qalulu, ilha aħna ma rnexxilniex inkeċċuh? U qalilhom, minħabba l-fidi żgħira tagħkom, għax tassew ngħidilkom li kieku għandkom fidi mqarda żerrija tal-mustarda kontu tajdu lil din il-muntanja warrab minn hawn mur hemm u kienet titwarrab u ma jkunx hemm xejn għalikom li ma sax isir. Ħantikom daqsxejn x'nemmen ukoll fil-kuntest li ġara. L-ewwel ħaġa ma naraw f'din il-kuntest u f'postijiet oħrajn, il-Bibja tgħidlek Ġesu ħenna għalih. Ħafna drabi meta Ġesu jfejjaq naraw Ġesu mqanqal bi ħnina. Ħanilkom ħaġa ħwa. Meta jiena u inti nimxu l-biħnina, aħna qed nimmanifestaw il-qalb tal-Messija. Meta inti timxi bil-ħnina u bl-imħabba u bit-tjubija u tixtieq il-ġid, sewwa inti qed timmanifesta l-imħabba tal-Messija. Amen. Issa meta jiena u inti nimxu b'dik il-konfidenza li jiena qed nimxi bil-imħabba u bil-ħnina, ħajkollok il-fidi tiegħek iktar sħiħa u b'saħħitha. Because faith is strengthened by God's mercy. Il-fidi tiegħi tissaħħaħ għax il-ħnina talla qed topera fija. Jekk alla ħenna lija jien nuri ħnina ma' ħadd ieħor. U meta jiena qed nimxi fil-ħnina talla, jiena qed ngħix b'konfidenza li l-fidi tiegħi ħed taħdem. Amen, qed tifhmu għadi? U din qed ngħidilkom ħanilkom għaliex. Għax għall-Kristjani bħalna li għandna llum il-ġurnata tal-kelma tal-Alla ħirġa minn widnejna, faċli nitolbu nies, nitolbu għandna dak li jkun għax jien issa marraf, għandi għarfien. Imma nitlob għan-nies biex ifuq għax jien għandi ħniena. I feel compassion. It should not be my knowledge that drives me, but it should be His mercy that compels me. U meta jiena niġi compelled bil-ħnina talla, naraw il-manifestazzjoni tal-mirakli u tal-qawwa tal-Ispiritu Santu. Alleluja. Meta l-bniedem jaf li Alla jħenna lih, Alla dak il-bniedem il-fidi tiegħu tikber. Jekk inti lill-persuna tgħidlu isma' għamelek, u mbagħad nitlob għalik ħadd fiq. Mela da taf x'qed inġelu inħoss li jrid jaħdem għal fejqan u wis probabbli qatt ma ħajħossu li huwa denju tiegħu. Allura jien ma fiqx mela għax ma jisħoqlix għax għadni fid-dnub. Meta jekk jiena nuri l-ewwel ħniena, il-fidi dik il-persuna tissaħħaħ
u jfiq. U nfakru l-iskrittura f'Rumani kapitlu 25 fejn il-ħnina u t-tjubija tal-mulej hija dik li twassal il-wieħed għall-indima. Tinnota li Ġesu meta xi ħadd mar għandu għal-fejqan qatt ma qallhom hemm inti fid-dnub. Fejn ftaħ bib. Kanċell! Qed tifhmu aħna kif nagħmlu ċertu affarijiet ħafna drabi. Fejn Ġesu xi darba mar xi ħadd fuqu u qallu int ftaħ bib tagħlek ara l-ewwel għalaq il-bib. Mbagħad nitlob għalik le. ħanuri l-ewwel ħnien għalejk, ħanurik xi ħaġa li ma ħaqekx, ħanfejqek u meta inti tirċievi l-ħnina tiegħi bil-manifestazzjoni tal-fejqan, inti tinbidel u tindem u tibda timxi warajja. Alleluja. Grazzi mulej. Praise and worship team, would you please come? Ħana tolbu. Grazzi mulej għaddiċ. Ilja l-ħnina tal-mulej li laħqitna. Ija l-ħnina tal-mulej li salvatna. Ija l-ħnina tal-mulej li taħlisna minn taħt in-nazba tax-xitan. Ija l-ħnina tal-mulej li taħfrinna d-nobitna. Ija l-ħnina tal-mulej li sejħiltinna eżis u lit, iben u bint. Halleluja. Illum hemm messaġġi fejn nista' nippritka fuq il-fidi u li hemm ukoll fej kalma rajna s-saġġessu jgħidlek jekk inti temmen inti tista' tikmanda dil-muntanja biex tiċċaqlaq tinqala u tintefa' l-baħar. Imma l-fidi tissaħħaħ minħabba għax għarfet il-ħnina tal-Alla. Jina u inti salvajna asmajna kemm kien tajjeb il-mulej lejja. U l-moment li nasmajt kemm tajjeb il-mulej lejja, għax Alla tant ħabbni li tal-ibnu l-waħdini għalija biex jekk jiena nemmen fih ma nintilifx se jkollu l-ħajja ta' dejjem. Meta smajt kemm Alla ħabni u meta kemm smajt kemm Alla ħenna lija u dan kollu fuq is-salib għamlu għax ħenna lija, il-fidi tiegħi titqawwa mela nista' nesaq il-mulej. Għax Alla jħares lejja biħnina. U l-lejla, jakkaw l-lejla xaħat għall-ewwel darba. U tgħid li pastor jien nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu. Ma ħaqnix u ngħidlek laqqas jien. Ħadd ma ħaqqu jsalva, aħna nsalvaw biss bil-ħnina tal-Alla. Kollha għamilna żbalji, kollha dnibna. L-Iskrittura tgħidlek kollha kemm aħna dnibna. Kolla waqajna mill-glorja tal-Alla. Kolla mitna. Kolla konna dewwa tal-Alla. Imma Alla ħabna u ħares lejna biħnina. Illum il-ġurnata Alla jħares lejk għax jarak minn Ġesu. Għax dak li Ġesu għamlu għalik. U taħ lilek bħala krittu daqsi kieku għamiltu int. Għalhekk illum jekk inti illum qiegħed u llum tgħid li pastor jien nixtieq illum nibda ħajja ġdida mal-mulej. U nixtieq nibda nduq il-ħnina tal-mulej fil-ħajja tiegħi biex isalvani, jaħfili n-nubieti u jagħtini l-ħajja ta' dejjem. Jekk dil persuna hija int, għall-ewwel darba jekk inti qed fuq YouTube, Facebook jew televiżjoni, jekk hawn xi ħadd illum magħkom hawnhekk tgħidli pastor jiena itlob għalija nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu. Hawn xi ħadd tolli jdejk issa stess. Hawn xi ħadd illejla għall-ewwel darba fil-ħajja tiegħek tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Hawn xi ħadd tolli jdejk. Halleluja. Anyone, grazzi mulej, one, min iktar? Aktar u mek, tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu. Min iktar? Jekk inti qed tara fuq televiżjoni, jekk inti tara fuq Facebook jew YouTube, u qed tisma' dal-messaġġ li Alla jħenna lik u jħobbok biħnina kbira. Ejd it-talba warajja. Say this prayer with me. Ejda warajja minn qalbek għala għajnejk. Halleluja. Grazzi mulej, ejdu it-talba warajja sa stess. Kulħadd jala għajnej. U għajdi talba warja minn qalbek, Mr. Qaddis, grazzi tal-ħnina kbira tijak. Mulejjin ma jisħoqlix li niġi għandek u ma jisħoqlix għax jien midneb u jien dnibt kontrik.
illum smajt il-kelma tiegħek li inti tħenn għal-midneb. Nitolbok aħfilli mulej. Ħenna lija mulej. Għax jiena dnib kontra tiegħek. Ksirt il-kmandamenti kollha tiegħek. Ksirt il-liġi tiegħek, ksirt il-kelma tiegħek. Illum niġi lura għandek missier. Għax irid insir parti mill-familja tiegħek. Ridek taħfilli dunubieti u nitolbok dan minn qalbi. Ġesu. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Inti llum tħares lejja bajnejn ta' ħnina. Aħfilli malaj fej weġġajtek. Imma llum nirċievi l-maħfra ta' dunubieti u nirċievi l-ħnina tiegħek. Grazzi mulej tal-li ma tajtnix dak li ħaqni, ma minn flok ħennejt għalija u ħfirt li d-nubieti. Kun inti s-sejtu s-salvatur tijaj mulej? U millum il-qoddim użani għal-glorja tijak. Illum nibda nduq u neħx fil-ħnina tijak. U l-ħnina tijak ma titwarrab qatt minni. Grazzi tal-li salvajtni mulej. Nemmen li inti li bent tal-ħaj, Ġesu, u li inti verament mittalija fuq is-salib, u li permess tal-mewt, u l-qawmin tijak. Int salvajtni. Illum jien salvat mulej. Mux għax jisħoqli, imma xint ħennejt għalija. Nirċivi l-ħnina tijak. Nirċivi l-maħfra ta' d-nubieti. Nirċivi u kol fejqan. Għax inti jett mulej li l-fejqan u għallu li jidek. U jien illum issa għanni kif sirt bintek u ibnek. Grazzi mulej. Fissem Ġesu Kristu. Jessek inti illum jgħataw. Jew jgħat fuq YouTube, Facebook jew televizjoni. U għandek bżon fejqan. U li dek, għandek bżon fejqan. Għaw xaħat għandek bżon fejqan. Poġġi dek fuq qalbek. Jekk għandek bżon fejqan ximkien f'ġismek, għandek xi virus, jekk hemm xi uġieħ, jekk hemm xi komplikazzjonijiet fis-saħħa, il-mulej ħajfejqek. Għax il-mulej anqal lejk biħnina. U jekk jista' jsalvak mill-infern bħal ma għadu kif għamel, kemm iktar jista' jfejqek, kemm hija xi ħaġa żgħar li tfejqek fiżikament. ħdej dik il-don kbir li l-lum tak salvak mill-infern u ħafillek nubitek kollha. Poġġi dek fuq qalbek jew inkella jekk hemm xi post ieħor f'ġismek żaqek jew sidrek jew idejk jew spaltek jew qaddek jew x'imkien frasek fejn hemm ġieħ, tista' tpoġġi jdejk fuq dik l-erja. Il-mulej ħajmissek issa stess. Il-mulej waħaj. Ġesu għahaj. L-Spiritu tal-mulej jgħataw. U rridek kull mandek tittamel is-santi irringrazzja l-mulej f'qalbek tal-li ħenna lik u jfejqek. Abba missier ringrazzjak li jinti tfejja il-diloħt il-dak il-ħu li għandu uġieħ f'daru, f'qaddu, f'rasu, mulej fil-ġogi, mulej fil-snin, mulej għaddis fil-vini, fl-adam, mulej grazzi li jissa stess bil-qawwa tal-Ispiritu Santu timmanifesta l-ħnina tijak mal-poplu tijak għax inti ħadd fuqek il-mart kollu tagħna mulej u fuq is-salib ġerrejt il-viruses, l-uġieħ, kull mart kroniku u permezz tal-ġrieħ tijak aħna ġejna nfejqa. Jekk inti wara dik l-iskrin irċievi il-fejqan. Ġesu li jħenna lik ifejqek issa stess. Xaħat li għandek bżon fejqan fid-dem, hemm virus fid-dem tijak, hemm komplikazzjoni fid-dem, Ġesu jfejqek minn dak il-virus. Xaħat li ġibet muskolu f'darek, Ġesu jfejqek nirrilisja dak il-muskolu issa stess. Ġesu fil-ħina tijak jfejqek. Fil-ħnina tiegħu jfejqek.
Xaħat li għandu ġieħu kol madwar sninu. In the jaw. Fix-xeda. Ġesu jfejqek millu ġieħ fix-xeda. Fissem Ġesu Kristu. Komplikazzjonijiet fil-vini. Fil-vini, xaħat għandu komplikazzjoni fil-vini. Għandek xi komplikazzjoni fil-vini. Tobba għalulek il-vini qed jirqaqu. Għandek il-vini qed jirqaqu. Fissem Ġesu Kristu nikmanda dik il-komplikazzjoni, dik il-marda biex titlaq u toħroġ minn ġismek u niddikjara ħajja saħħa f'dawk il-vini. Fissem Ġesu Kristu. Xaħat li għandu komplikazzjoni f'qalbu. Il-mulej fejqek minn komplikazzjoni f'qalbek issa stess. Halleluja, fejn hemm xaħat li t-tobba għalulek li qalbek qed timmissja bit. Xi kultant qalbek timmissja bit. Poġġi dek fuq qalbek. Ġesu, grazzi li inti tfejq dik il-qalb. Grazzi li tfejq dik il-qalb. Kull forma komplikazzjoni fuq dik il-qalb titlaq issa stess. Qalb kun infejqa. In Jesus' name. Xaħat ukoll li għandu żlieġa f'għajnejh. Żlieġa. Xaħat li għandek żlieġa f'għajnejk. Irċievi, poġġi dej fuq għajnejk, nikmanda dik iż-żlieġa biex titlaq issa stess. M'hemm bżonn ta' fas għajnejk, kull m'għandek biss tfiss miss għajnejk. Fissim Ġesu Kristu dik iż-żlieġa titlaq issa stess. In Jesus' name. Missi qaddis ringrazzjak. Komplu ringrazzjaw il-mulej issa stess. Dawk li intom fuq YouTube, dawk li intom fuq Facebook, grazzi tal-li kontu magħna lejla. Kompli ringrazzja l-mulej għal-fej għantijak, kompli ringrazzja l-mulej għal-fej għantijak issa stess. Il-qawa tal-mulej taħdem fuqek, permess tal-ġriħit jew inti infejja. Halleluja, batina testimonjanza. Grazzi Ġesu. Halleluja. Gloria li l-ek missir. Kulħat iqum bil-wif aħwa. Gloria li l-ek Facebook tistaw tmorru. God bless you Facebook. God bless you YouTube.